L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li Malta insistit bis-saħħa li l-konklużjonijiet tal-Kunsill Ewropew jirrispettaw u jirriflettu wkoll il-prinċipji imħadna fil-Kostituzzjoni ta' Stati Membri bħal Malta li tħaddan in-newtralità u non-allinjament. Il-Prim Ministru sostna dan fit-tmiem is-summit importanti tal-Kunsill Ewropew fi Brussell fil-jiem tal-ħamis u l-ġimgħa. Aħna sa mill-bidunet anke fuq livell tekniku għajjimna il-ħtieġa li jkun hemm konformità mal-Kostituzzjoni tagħna. Ma' żewġ prinċipji ewlenin fil-Kostituzzjoni tagħna, dak tan-newtralità u non-allinejament, illi konna ċari ħafna li l-konklużjonijiet kif kienu ma kinux jirrispettawhom u għalhekk daqstant ieħor konna ċari illi biex inkunu f'qagħda illi nkunu nistgħu nappoġġjaw dawk il-konklużjonijiet bil-fors li rid ikun hemm salvagwardja ċara ta' konformità mal-Kostituzzjoni tagħna. Bqajna naħdmu sal-aħħar ħin, irnexxielna nġibu dik is-salvagwardja illi rrepetejni għal darba darbtej fil-konklużjonijiet tal-Kunsill. F'punt 5 dwar l-Ukrajna, il-mexxejja Ewropej qablu li l-appoġġ militari u l-impenji ta' sigurtà tal-Unjoni Ewropea se jiġu ipprovduti b'rispett sħiħ għal politika ta' sigurtà u difiża ta' ċerti stati membri u b'kont meħud tal-interessi ta' sigurtà u ta' difiża tal-istati membri kollha. F'punt 19 f'dawn l-istess konklużjonijiet il-mexxejja Ewropej qablu li dwar is-sigurtà u d-difiża jittieħed mingħajr preġudizzju tan-natura speċifika tal-politika ta' sigurtà u difiża ta' ċerti stati membri u jqis l-interessi ta' sigurtà u ta' difiża tal-istati membri kollha. Il-messaġġ li għadda l-Prim Ministru kien irrapportat ukoll fost oħrajn fuq sit awtorevoli politiko. F'kumment mal-medja fit-tmiem is-summit, il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar is-sitwazzjoni f'Gaza. Darba hemm konklużjonijiet li huma dettaljati però li ngħid jien mhumiex sodisfaċenti biżżejjed. Għaliex jonqsu milli jaslu għal konklużjoni l-aktar importanti li għandu jkun hemm permanent ceasefire fl-immedjat. Fil-marġini ta' dan is-summit tal-Kunsill Ewropew, il-mexxejja ta' Malta, Spanja, l-Irlanda u Slovenja qablu li rikonoxxu il-Palestina bħala stat meta il-kundizzjonijiet jippermettu dan. L-erba' pajjiżi qablu s-soluzzjoni ta' żewġ stati kruċjali għal paċi fil-fatt nofsani. Morna pass oltre terġa' minn permanent ceasefire, aħna għedna għandu jkun hemm ir-rilaxx tal-ostaġġi, għadna li jkun hemm permanent ceasefire, però għall-ewwel darba ngħid illi għedna wkoll illi aħna nemnu illi għandna nirrikonoxxu lil Palestina bħala stat meta iseħħu ċertu kundizzjonijiet. Dak kien pass illi nemmen li huwa bold ħafna, pass li huwa kuraġġuż ħafna, imma nemmen li dak huwa s-sinjal li rridu nagħtu. Il-Kunsill iddiskuta wkoll is-settur tal-agrikoltura b'Malta ittenni wkoll pożizzjoni konsistenti favur appoġġ lill-bdiewa u li ma jkunx hemm sistemi li ma jagħtux flessibilità u żvantaġġ lill-bdiewa ta' stati membri. Dr. Abela innota wkoll li dan isir fl-istess waqt favur direzzjoni ta' prattiċi lejn sostenibilità fis-settur. Matul il-Euro Summit li sar fih dan l-istess Kunsill, il-Prim Ministru Robert Abela semma kif pajjiżna ħad deċiżjonijiet b'saħħithom f'dan il-perjodu ta' sfidi internazzjonali.